Silti et uħsibijiet għattini ħadd tal-għid. F'dan it-tieni ħadd tal-għid niltaqgħu ma' dawn is-siltiet. L-ewwel, l-Atti tal-Apostli kapitlu 2 versi minn 42 sa 47. Mbagħad għandna s-Salm 117. B'tieni qari għandna l-ewwel ittra ta' San Pietru kapitlu 1 versi minn 3 sa 9. Mbagħad il-Vanġelu huwa minn San Ġwan kapitlu 20 versi minn 19 sa 31. Iċ-ċentru tal-liturġija tal-lum jibqa' minn Salm 117. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħħ dan, ħaġa tal-għaġeb fajnejna. Danu l-jum li għamel mulej, ħan firħu nitennew fih. Ekku il-jum tal-għid, il-jum tal-ħadd. Irid jibqa' jkun il-jum li lilna jsaħħaħna fil-fidi tagħna. Jibqa' jorbotna ħaġa waħda mal-ġebla tax-xewka li hu Kristu il-mulej. Li ġie maqtul imma qam rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub. U dini il-fidi tagħna. Din kienet il-fidi tal-ewwel apostli li kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim fil-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Hekk bdew jagħmlu l-ewwel dixxipli wkoll flimkien mal-apostli. Dawk kollha li kienu jemnu kienu l-koll flimkien u kellhom kollox flimkien bejniethom. Kienu jbiegħu ħwejjiġhom u ġidhom u jqasmu d-dħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Laħ waħna l-fidi tagħna tagħtina l-possibilità li nkunu ħaġa waħda maħutna bredmin. Jew għad hemm ħafna piki, ħafna differenzi, ħafna mibiedi, ħafna egoizmi. Jekk fil-fidi tagħna għadna qegħdin ngħixu dan kollu, ifisser li għandna bżonn inħallu lil Ġesu irxuxtat jikkonvertina. Dan hu l-parir li għatina wkoll ewwel Papa San Pietru. Għalhekk għandkom tifirħu l-koll jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġ tgħaddu minn nikhet ta' ħafna provi. Hekk is-sinċerità tal-fidi tagħkom li tiswa wisq aktar mid-deheb ippruvat min-nar u li jintemm, tgħaddim il-prova u fl-aħħar ikun jistħoqilha t-tifħir u l-glorja u l-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Intom lilu ma rajtuħx imma tħobbuħ u waqt li issa temnu fih għalkemm ma tarawx tifirħu b'ferħ li ma jitfissirx u ma jitqirs u hekk tiksbu lan tal-fidi tagħkom is-salvazzjoni ta' ruħkom. Mela lan tal-fidi tagħna u l-insalvaw. U Ġesu għalhekk ukoll riet illi l-apostli jemnu, li d-disċipli jemnu, u li aħna wkoll nemnu.
عليك جاسوب بدا يجي في نفسهم ويعيدلهم الباتشي معكم السليم معكم السالفاتيوني معكم عليك جاسو كين يتيدر ينفخ فوقهم ويعيدلهم خوضوا الاسبيرتو سانتو الدنوبيت تدوك لتخفرو يكونوا مخفورة والدنوبيت تدوك للزومو يكونوا مزمومة أونو المندات اللي جسور شوشت تال اللابوس لتيو بيش يزر تشتاو الساقرامن تا الريكونشلياتيوني بيش فسمو يخفرو الدنوبيت يو فسمو يزومو الدنوبيت Però ridun eżerċitaw dil ħaġa fidi għax il-fidi tirbaħ fuq kollox. Mela sew minnu ministru ta' dan is-sagrament kif ukoll min ikun il-penitent ta' dan is-sagrament irid jiċċelebra dan is-sagrament b'fidi. Għaliex għax Ġesu ekrit. Tomas li ma kienx magħhom, li ma jemminx, illi Ġesu ħaj, illi d-disċipli kienu rawh. Ġesu jider u jisfidaħ. Newel sebek lawn u wara jdejja, ġib idek u qiegħda fuq ġenbi, qis li ma tonqors fik il-fidi, iżda hemmen. Ġesu din ħaġa wkoll jgħidha lilna llum. Qis li ma tonqors fik il-fidi, iżda hemmen. Allura ma Tomas illum ngħidulu, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġesu jgħidilna ħenjin dawk li ma rawx u hemmnu. Jalla aħna nkunu minn dawn il-ħenjin li ma narawx imma nemmnu. U jalla b'dan it-twemmin ukoll li konna s-salvazzjoni li jrid jagħtina Ġesu. Il-qawwa tiegħi u l-għana tiegħi l-mulej u s-salvazzjoni tiegħi għajat ta' ferħu rebħ jinstema' fl-irejjex tat-tajbin il-lemnija tal-mulej. Għamlet ħwejġ taħila. Il-lemnija tal-mulej ħatibqa' tagħmel ħwejġ taħila anki fina jekk aħna nemnu u nafdaw tassew fil-mulej.